Tarif mogħti fil-Parlament juri li ma huma l-proġetti kapitali li l-gvern qed jagħtihom priorità assoluta. Jispikka l-bini ta' bieb il-belt, il-parlament il-ġdid u t-teatru bla saqaf. Jirriżulta li sal-lum fuq dawn it-tliet proġetti l-gvern nefaq 44 miljun euro. 10 miljuni fuq bieb il-belt, 28 miljun fuq il-parlament il-ġdid u 6 miljuni fuq it-teatru bla saqaf. Min-naħa l-oħra, fuq il-bini tal-isptar tal-kanċer il-gvern sa issa nefaq biss 4 miljun euro. Nofs din l-ispiża sa issa kienet fuq id-disinji tal-isptar. Dan ifisser li l-ispiża fuq id-daħla tal-Belt Valletta sa issa kienet 11-il darba iktar minn kemm kienet l-ispiża fuq l-isptar tal-kanċer. Għal kull ewro minfuq fuq l-isptar tal-kanċer, il-gvern nefaq 11 euro fuq il-proġett tad-daħla tal-Belt. U dan meta skont ma kien wiegħed il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Parlament f'Novembru tal-2004 pajjiżna supposti lilu sa mill-2007 illi għandu sptar tal-kanċer. Dan iżda ma sarx u għal-bidu l-gvern kien se jkorpora l-isptar tal-kanċer fl-isptar Żammit Klepp, pjan li iżda sfaxxa kollox u li dwaru fl-aħħar sigħat sar magħruf li l-gvern kien ordnat mill-qorti biex iħallas miljun euro lil perit għax-xogħol li jagħmel fuq dan il-proġett. L-istima tal-gvern fuq l-isptar tal-kanċer illi jista' jinbena f'parkeġġ f'Mater Dei f'inqas minn sentejn żdiedet b'35 miljun euro.